L-għodwa tajba. Illum, 15 ta' Awwissu, il-Knisja Universali tiċċelebra s-solennità tal-Imqazza Verġni Marija imtella s-sema. Din il-festa lina l-Maltin u l-Awċin għandha sinifikat storiku speċjali minn barra dak reliġjuż minħabba li f'dan il-jum tal-1942 daħal Malta l-konvoj li miegħu ġab l-ikel għal ħutna li kienu qed isofru l-ġuħ minħabba l-gwerra u għalhekk insejħulu l-konvoj ta' Santa Marija. Nilqgħukom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija f'Ħattart. Siru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Hija okkażjoni tas-sew ta' ferħ illum fis-solennità ta' Santa Marija, Marija imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Okkażjoni ta' ferħ għall-Knisja kollha u mod partikolari wkoll għal din il-parroċċa ta' Ħattart dedikata li Santa Marija u għal-Maltin kollha, għal tant parroċċi li jiċċelebraw Santa Marija llum imma anki r-rabta li hemm bejn din il-festa u l-istorja ta' Malta. Speċjalment aħna niftakru b'ringrazzjament il-Marija
dak li sar 15 ta' Wissu tal-1942 meta konna fl-eqel tal-gwerra u daħal tanker Ohio u kien ta' salvazzjoni wkoll għal Maltin ta' dak iż-żmien. Din ir-rabta sabiħa bejn Malta u Santa Marija aħna niċċelebraw illum u f'din il-parroċċa hija ċelebrazzjoni sabiħa ħafna għaliex propju Santa Marija hija dik li toffri ispirazzjoni. Sellem il-kappellan Fader Joe Grek, is-saċerdoti li jaħdmu f'din il-parroċċa jew li jgħixu f'din il-parroċċa, is-sindku, lill-onorevoli wkoll, dawk kollha illi qegħdin hawnhekk preżenti kif ukoll dawk li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni jew midja soċjali. Nistedinkom biex niċċelebraw flimkien illum b'ringrazzjament il-Alla ta' Marija ta' dillom li tagħna illi takkumpanjana u turina wkoll id-destinazzjoni tagħna. Tatina din it-tama qawwija l-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisallalla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, int tellajt fil-glorja tas-sema bir-Ruħu l-ġisem il-Verġini bla teba Marija u mibnek. Għamel ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema biex jistoqilna semmaħħa fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fitqala u bdiet tajjat bl-uġieħ ta' ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor, ara, dragun kbir minn lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel li kien għad irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja, flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. U li tis-sultan jiġu jilqawk. Flemintek is-sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma' binti, ħares u għati widen, insa l-niesek u l-dar missierek. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Jixxenna is-sultana l-ġmielek u għaxu sidek għatih qima. Ix-xebbiet jiġu bana ta' ferħ u għajjat jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flimkien, flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu. Wara dawk li huma ta' Kristu meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem. Meta Kristu jerħi s-saltna fidejn Alla l-Missier wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elizabetta. Malli Elizabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fi ħdana. U Elizabetta imtliet bi-Spiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li sidi tiġi għandi? Għaxara malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wieħed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elizabetta għal xi 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mindu kont żgħir u kont niġi f'din il-knisja parrokjali ma' missieri li għamel snin u qataw, dejjem laqtitni il-vara għażiża ta' Santa Marija ta' din il-parroċċa ta' Ħattart. Nara sabiħa wisq. U nara toħroġ ħafna il-misteru li jinsab fil-qalba tal-identità ta' din il-komunità. Marija imtella is-sema. Din il-festa ta' Santa Marija jitidher qudiemna bħala mara li waslet għall-milja tagħha. Din il-ġurnata tal-festa ta' Santa Marija nħarsu lejn din l-istatwa titolari. U aħna u napprezzaw iż-żbuħija naraw il-messaġġ li tatina għal ħajjitna. Jekk inħarsu lejn din l-istatwa l-ewwel ħaġa li torqodna hija l-ħarsa ta' Marija. Għajnejha huma merfuqa lejn is-sema. Mal-ewwel Marija titfa' ħarsitna lejn il-mulej. Ma tgħidilniex ħallu ħarsitkom tibqa' fuqi, araw lili u wqfu hemm. Imma trid li nħarsu lejn il-mulej. Marija taf minn fejn ġejja u fejn sejra. F'dinja li ħafna drabi tħares biss lejn l-art, lejn dak li hu immedjat, lejn dak li jagħtini pjaċir, lejn dak li jġib li kumdità, lejn dak li jiswa skont il-flus, is-suċċess jew l-utilità, Marija tallimna nerfgħu għajnejna il fuq. Min Alla jiġina il-veru ġid. Għax hu meta nħarsu lejn is-sema li narfu minnu tassew il-bniedem. Jekk il-bniedem ma jibqax jidher bħala kreatura maħluqa xbija ta' Alla, allura l-valur tiegħu jibda jitkejjes kont kemm hu b'saħħtu u għandu poter, kemm għandu flus,
kemm hu produttiv, kemm hu indipendenti, jew kemm jista' jagħti lis-soċjetà. Imma quddiem Alla mhux hekk. Il-valur tal-bniedem ma jibdix minn dak li jista' jagħmel. Jibda mill-fatt li hu maħluq minn Alla u maħbub minnu. U għalhekk il-ħajja umana għandha dinjità li ma nistgħu qatt inneħħuha. Ukoll meta l-bniedem ikun għadhom ma twelidx imma jkun diġà jeżisti. Ukoll meta jkun marit jew anzjan ħafna u dajjef, jew meta jkun qedibati, ukoll meta ma jkun jista' jagħmel xejn. Minn meta tibda l-ħajja fil-ġuf tal-om sal-aħħar nifs tagħha, kull ħajja umana tibqa' għażiża, tibqa' maħbuba minn Alla. Tibqa' għandha dinjità li ħadd m'għandu dritt jisirqilha. Marija bl-għajnejn tagħha lejn is-sema tagħtina dan il-messaġġ qawwi. Itfgħu ħarsitkom lejn Alla u hu jgħinkom tħarsu lejn kull bniedem kif iħares lejh Alla. Imbagħad naraw l-idejn miftuħa ta' Marija. Idejn miftuħa huma sinjal ta' min jilqa', ta' min jafda, ta' min jagħti. Lill-Arkanġlu Gabriel meta ġie jagħtiha l-ikbar aħbar, Marija qaltlu ara jiena l-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek. Hija laqet bidejn miftuħa l-istedina tal-mulej ukoll meta ma femmitx kollox b'mod ċar. Kif qalet Elisabetta smanija fl-Evanġelju, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. L-idejn miftuħa juru qalb miftuħa. Hawnhekk għandna messaġġ importanti li bħal Marija idejna u qalbna jkunu miftuħa lesti biex nilqgħu dak li Alla jitlob minna bl-istess fiduċja ta' Marija. L-idejn miftuħa ta' Marija juruna wkoll kif hija laqet fil-ġuf tagħha lil Ġesu. Elisabetta tgħidilha, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Il-ġuf għandu jkun l-ewwel dar tal-bniedem fejn ikun milquh. Kemmi sabiħa il-ħajja ġdida li Alla jafda fidejn om u missier. U kemm għandna bżonn bħala soċjetà noħolqu kundizzjonijiet fejn kull om, speċjalment dik li tinsab f'sitwazzjoni diffiċli, tkun tista' tħares li t-tarbija li qed iġġorr mhux bħala pis imma bħala ħajja li jistħoqilha mħabba, għajnuna u protezzjoni li tkun milquha bil-qalb. Għax il-ħajja tat-tarbija u d-dinjità tal-om ma jikkompetux kontra xulxin. Irridu nkunu komunità bl-idejn miftuħa għat-tnejn li huma. Komunità li tilqa bħal Marija, li tilqa lill-tarbija bħal ħajja umana ġdida u li tilqa lill-om u li tgħid lill-om li tkun tinsab f'diffikultà m'intix waħdek. Aħna miegħek. Aħna idejna miftuħa biex nilqawk. L-idejn miftuħa ta' Marija jfakruna kemm importanti li nkunu knisja li tilqa. Fi kliem il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu fuq il-ferħ tal-Evanġelju, il-Knisja għandha tkun post fejn kulħadd iħossu milquh, maħbub, maħfur u mħeġġeġ jgħix skont il-ħajja tajba tal-Evanġelju. L-idejn miftuħa ta' Marija ifakruna wkoll fil-qalb miftuħa tagħha l kulħadd, speċjalment għal dawk l-aktar vulnerabbli. Ifakruna f'ħajjiet li jeħtieġu il-protezzjoni tagħna. L-idejn tal-anzjan jew anzjana jirtodu, l-idejn ta' morda li ma jistgħux jieħdu ħsieb tagħhom infushom. L-idejn ta' min jinsab waħdu jew weħda, ta' min għaddej minn problemi ta' saħħa mentali, ta' min
jinsab fl-aħħar fażi ta' ħajtu. Il-messaġġ tal-Assunta bidejja miftuħa u ċar. Kull ħajja hija għażiża, ebda ħajja mija l-iskart. Ebda bniedem mużejjed. Ebda persuna ma titlef id-dinjità tagħha tinsab dgħajfa. Min qata qalbu mill-ħajja irid isiffina l-idejn li jarfawh, mhux l-idejn li jipperswaduh li aħjar jitlaq. Dan hu il-messaġġ li tatina Marija, li s-saħħa tas-soċjetà titkejjel mill-progress ta' dawk l-aktar dgħajfa. Mbagħad inħarsu lejn is-saqaj ta' Marija qegħdin f'moviment b'siq minnhom aktar il-qudiem qisu biex turina illi l-fidi mhix biss ħarsa lejn is-sema. Il-fidi timxi fit-toroq tad-dinja sa ma naslu fid-destinazzjoni is-sema. F'ħajjita Marija nsibuha spiss f'mixja. Ma baqgħetx wieqfa quddiem il-misteru tagħha. Marret Anta Elisabetta mxiet tul it-toroq tal-ħajja, għaddiet minn ferħ u dbatija, għaddiet minn Betlem u Nazzaret, mill-eżilju, mill-kalma mill-inkwiet saħansitra sal-għolja tal-Kalvarju u mal-komunità Nisranija fil-bidu tagħha. U llum dak il-vjaġġ tagħha spiċċa fil-glorja. Dan ifakkarna li l-ħajja hija vjaġġ sagru. Minn meta l-bniedem jibda jeżisti, jibda vjaġġ li Alla irid iwasslu sal-milja tiegħu. U għalhekk għandna dmir li nimxu fit-triq tal-mulej, li nimxu ma' xulxin f'dan il-vjaġġ. Mhux nimbuttaw il-minu dajjef lej il-ġemp jew neħelsu minnu. Mhux inqisu xi ħadd bħala pis jew li m'għadux jiswa. Imma li l-kol flimkien qegħdin f'din il-mixja lejn is-sema pajjiżna. Marija hija dik li takkumpanjana f'din il-mixja. Il-festa tal-Assunta għandha wkoll messaġġ profond dwar il-ġisem. Il-ġisem ta' Marija li llum naraw glorifikat, ifakkarna il-ġisem mhuwiex oġġett li nistgħu niddisprezzaw jew nużaw kif iridu. Ġisem tagħna għandu dinjità għax aħna maqluħin ġbija ta' Alla. U għalhekk din id-dinjità ma tagħtilux is-saħħa, iż-żbuħija, l-intelligenza jew is-suċċess. Din id-dinjità mhijiex riżultat tal-konsens popolari. Hija rigal ta' Alla li ma jintilifx. Fil-Magnificat Marija tgħid min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għaliex? Mhux għax kellha ħajja faċli u kollox mexa ħarir. Mhux għax ma batitx. Mhux għax qatt ma kellha tibki. Imma x'Alla kien magħha u hi kienet miegħu. U l-Assunta tatina it-tama vera. Tgħidilna li l-aħħar kelma fuq il-ħajja tagħna mhijiex il-mewt. L-aħħar kelma hija l-ħajja. Id-destin tagħna mhuwiex il-qabar. Id-dbatija, il-mart, id-djufija mhumiex it-tmiem. Għal min jemmen fi Kristu, id-destin tagħna hu il-glorja. Għalhekk waqt li niċċelebraw il-Marija Assunta, jew nieħdu l-ispirazzjoni minn din il-vara sabiħa tal-parroċċa tagħkom u nħalluha tkompli tkellimna. Il-ħarsa tagħha lejn is-sema tgħidilna fejn hu d-destin tagħna, l-għajnejn tagħha jidulna erfgħu għajnejkom lejn il-mulej u għamlu kull ma jgħidilkom hu. L-idejn tagħha jgħidulna ftħu qalbkom għal Alla u għal kull ħajja umana f'kull waqt tagħha. U sajn tagħha jgħidulna imxu l-vjaġġ tal-ħajja li wassal għas-sema pajjiżna u tinsew lil ħadd fit-triq. Nixtieq llum
din iċ-ċelebrazzjoni nagħlaq propju b'din it-talba fil-festa ta' Santa Marija. O Marija, mtella s-sema, Omm it-tama, olli għajnejna lejn is-sema. Iftħilna jdejna għal-ħajja biex dejjem inħarsu nużżuha bħala don prezzjuż minn Alla. Mexxilna saqajna fit-triq tal-imħabba li ma teskludi lil ħadd, li takkumpanja id-dajfa u l-vulnerabbli. Ibqa' qrib tagħna u akkumpanjana sal-moment meta l-mulej siħinna għandu biex bħalek naslu wkoll għal-milja tal-ħajja u nistgħu ngħidu għal dejjem ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Viva Santa Marija! Sanmu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla mnissem minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmur natura waħda mal-Missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-disem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuħ u fit-telet jum għamin bejn il-witz kont il-kodba mqazza u tala s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben. Jum jumu weġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qamma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa miġburin għal din il-ċelebrazzjoni qaddisa irresqu it-talb tagħna lil Alla fiduċja kbira li jagħtina dejjem dak li huwa taġid talina. Nitolbu għall-Papa, l-isfqijiet u s-saċerdoti tagħna biex bħal Marija jkunu dejjem il-qaddejja tiegħek u tal-poplu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji tagħna biex int tkun dejjem preżenti fil-ħajja tagħhom, bħalma kont preżenti fil-familja ta' Marija u Giuseppi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-parroċċja tagħna li llum qiegħda tiċċelebra l-festa fġieħ Santa Marija biex dejjem tkun il-protezzjoni u t-talb ta' Marija Omna ħalli tkun il-komunità li tixtieq tara int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li jagħtu semhom biex ninċelebraw festa sabiħa sabiex tieqaf magħhom fil-bżonnijiet tagħhom u troddilhom għal mid-darba il-ġenerożità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal membri tal-komunità tagħna li għaddejjin minn żmien diffiċli u li ma jistgħux igawdu l-festa kif jixtiequ. Ħalli timla qalbhom bil-paċi, il-kuraġġ u l-faraġġ tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin tagħna biex tagħtihom il-premju ma' Santa Marija u miegħek fil-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u bl-interċessjoni ta' Omna Marija tgħinna ħalli dejjem infittxu nagħmlu rieda tiegħek f'ħajjitna bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Titla qudiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel il-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina qudiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u ġbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fiha. U bekk isaret ġbija ta' tamasħiħa u ta' faraġġ għal-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli uffer kbir nfaħruk u nkantawlek. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-om ta' Alla Marija, mal-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jenata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kull jum matina l-lum, affrenna dobietna bħalma naffru menuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin.
Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Isem id-dem ta' Kristu, ħasuni għal ta' dejjem, amen. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-eċċellenza tiegħu, l-Isqof Awżiljaru Joseph Gallia Kurmi, tal-preżenza tiegħu magħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-festa ta' Santa Marija. Grazzi ħafna lill-saċerdoti li konċelebrajna, il-kor, l-orkestra
lilkom il-koll li inqadna fl-imkien ħalli niċċelebraw din il-festa, Santa Marija. Jekk nitolbu li tkun festa li tressaqna iktar lejn Ġesu bħal Marija bil-ħarsa tagħha tigwidana lejn Ġesu. Grazzi ħafna u l-festa tajba lil kulħadd. Nitolbu. Arbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Atina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema, ħalli naslu fil-glorja tal-qawmien għal-ħajja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. U l-festa tajba li kulħadd.
U Alla inti xħed tajnejk fuq iċ-ċokon tal-Verġin Mqaddsa Marija, kabbarta billi tajta l-grazzja li sirhom mibnek il-waħdini mamul bniedem. U llum ollejta fi glorja tas-sew tal-aġeb. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex kif inti salvajta bil-misteru tal-fidwa, ek ukoll tollina fi glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum fis-solennità ta' Santa Marija Mtella s-Sema mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija f'Ħattart. Nitolbu: Marija, Omm Alla u Omna, kompli birek u saħħaħ il-Gżejjer tagħna. Mantnina bl-ikel spiritwali sabiex nagħtu xhieda ta' Ibnek Ġesu. Iftħilna qalbna sabiex inkomplu nkunu ġenerużi ma' daw kollha li jinsabu f'xi diffikultà bla ebda distinzjoni sabiex jgħixu ħajjithom b'dinjità. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb u l-festa tajba lil kulħadd.